Fil-gazzetta tal-Gvern ħarġet is-sejħa l-offerti bilan li l-għalliema jkollhom il-laptops tax-xogħol mibdula ma' oħrajn iktar moderni. Fil-fatt bħala parti mill-viżjoni fil-kunċett ta' digital literacy bilan li tittejjeb l-esperjenza tal-istudenti fil-klassi, il-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol qiegħed fil-proċess li jixtri apparat teknoloġiku biex il-klassijiet ikollhom l-għodda meħtieġa għal ħtiġijiet moderni tal-lum. Fost dawn hemm il-laptops għall-għalliema, computers fissi fil-klassijiet li għandhom interactive whiteboard u għall-ewwel darba hemm il-ħsieb li Learning Support Assistants u Kindergarten Assistants se jkunu provduti huma wkoll b'laptop. Marco Bonnici mill-Union Maltija tal-għalliema għalilna li dan huwa bżonn li l-MUT ilu jħoss u jiddiskuti. Ilna snin nitolbu li effettivament daw il-laptops jiġu upgraded li pratikament jinbidlu qed nitkellmu fuq laptops li ilhom 8 snin fis-servizz u li ovvjament żmienhom għamluh. Illum nafu li t-teknoloġija ma tikx iżjed minn 5 snin, speċjalment meta nitkellmu fuq laptops li jinġarru ħin kollu li tieħodhom minn klassi għall-oħra, titfew tixal fihom u ġejna f'sitwazzjoni fejn letteralment dawn kienu qegħdin jaqgħu biċċiet. Bonnici żied jgħid li l-laptops il-ġodda se jkunu ħfief fil-pis, għal kontrarju ta' dawk antiki li għandhom pis konsiderevoli. Bonnici żied jgħid li teknoloġija moderna u computers fil-klassi se jiżguraw effiċjenza ikbar fil-klassijiet. Jekk inti mhux se toqgħod taħlel ħin sakemm jitla l-laptop, sakemm toqgħod tapgrade, sakemm taploadja, u inti dak il-ħin huwa dedikat għat-tagħlim, ovvjament ir-riżultat huwa aħjar. Jekk kollox jimxi kif maħsub, il-bidla mistennija tibda minn Diċembru li ġej.